mistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Kollox jinsab lest biex jiġi ċelebrat jum il-ħaddiem fil-Belt Valletta. Dan b'mass meeting tal-Partit Laburista li nhar il-ħadd li għadda nida l-kampanja elettorali għall-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju bit-tema Is-saħħa lil Maltin. Mass meeting li se jsir fi Pjazza San George fil-Belt fejn l-ispettaklu jibda mit-3:30 ta' wara nofsinhar. L-ispettaklu f'temp li mistenni jkun xemxi fejn ir-riħ li laqat lill-Gżejjer Maltin fl-aħħar jumejn se jieqaf se jkun imżewwaq minn kantanti żgħażagħ bħal Megan May, Maxine, Klinsman u Kylie. U mbagħad kantanti bħal Ożilino u Mary Spiteri. L-ispettaklu se jkollu wkoll mużika live minn The Palace String Orchestra. Fiċ-ċelebrazzjoni li qed jagħmel il-Partit Laburista ta' Jum il-Ħaddiem se tispikka wkoll l-opportunità li n-nies jiltaqgħu mal-kandidati Laburisti kemm tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u anke tal-Kunsilli Lokali. Il-qofol taċ-ċelebrazzjoni jintlaħaq bid-diskors tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Irridu nagħtu is-saħħa liż-żgħażagħ, is-saħħa lill-pensjonanti, is-saħħa lill-istudenti, is-saħħa lill-ħaddiem u kunu magħna fl-ewwel ta' Mejju għax aħna dik hija li nibqgħu ngħiduha dejjem is-saħħa lill-ħaddiem fuq kollox is-saħħa lilkom u fidejkom għalhekk is-saħħa lill-Lawċin, għalhekk is-saħħa lill-Maltin.